Beda l-proċess sabiex sal-aħħar ta' din is-sena tidħol fis-seħħ ir-riforma tal-Pitkalija li se ssaħħaħ il-governanza u t-trasparenza ta' kif titmexxa l-Pitkalija f'Taqali. Il-kap eżekuttiv tal-Pitkalija Mark Vella Bonnici qal li dan se jwassal għal strutturi b'saħħithom moderni u effiċjenti fil-Pitkalija. Rajna kif għamilna biex ir-riforma nżommuha mal-ħajja ta' kuljum tal-bidwi. Bażikament aħna li qegħdin ngħidu għal ix-xogħol kollu li ħajkun qed jidħol ġol Pitkalija ħajibda jiġi labeled, ħanużaw IT system li taħdem bil-barcodes, ħajkollna traceability, ħajkollna l-labeling tal-prodotti kollha, nkunu nafu ta' min huma l-inbidwi minn fejn ġejjin. U b'hemmhekk inkunu nistgħu naraw aħna kemm qed jinbigħ ix-xogħol u wkoll ħankunu nistgħu nibdew nippjanaw għall-futur biex nikkontrollaw iktar il-bdiewa xi jkabbru u ma jkabbrux. Vella Bonnici żied jgħid li permezz ta' din ir-riforma se jinqatgħu għal kollox id-diversi abbużi li kienu jsiru fil-Pitkalija. Il-Ministru Anton Refalo qal li l-bdiewa Maltin u Għawċin ħaqhom jieħdu l-prezz ġust għal prodotti li jkunu daħlu fil-Pitkalija. Din ir-riforma il-bidwi sejrin nieħdu ħsieb li naraw li l-prodott tiegħu li jdaħħal fil-Pitkalija u jiġi bil-prezz ġust tiegħu. U għalhekk aħna qegħdin ngħidu li hemm bżonn illi l-governanza rigward il-Pitkalija nsaħħuha, nuru iktar trasparenza u naraw kif aħna nistgħu naħdmu flimkien sabiex naraw illi dak li huwa tal-bidwi intuwlu. Huwa saħaq li b'din ir-riforma l-Pitkalija se tinfetaħ għal aktar teknoloġija u metodi moderni li permezz tagħhom tonqos il-ħela tal-frott u l-ħaxix.